Malta u batejna il-ġuħ it-telfa tawlida din Malta batit buta mill-għadu kibra dawk il-watit fix-xelter staħbejna mill-bombi mgerġrin u sibna bisbarat fil-video fit-tlemmin rebbieħa Malta tagħna ismaħħa dik ngħidha ta' wliedek kburin rebbieħa dejjem bqajna żammejna l-valuri għalhekk maqudin. Għaddejna minn ħafna u ma ċedejniex taħt frejn ngħadu li ma waqajniex il-pjanta l-edewa malajta nmarriħ il-konvoj salvana wasal qawwi u sħiħ il-lum Malta nbidlet u mxejna l-qudiem il-floted innaqsu tal-ħila u taslim jekk indur id-dinja bħala l-poplu qalbin bħala twelidi żgur li ma tsib imkien rebbieħa Malta tagħna ismaħħa dik ngħidha ta' wliedek kburin rebbieħa dejjem bqajna żammejna l-valuri għalhekk maqudin rebbieħa dil-lum tagħna ismaħħa dik ngħidha ta' wliedek